Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin, daw kolla li tissegwu minn YouTube, Facebook, televizjoni. Nilqawkom il-lejla għal serata oħra u għal kelma friska li ġeja mill-qalb tal-missier. Illum ħad titkellem waħda mit-tfal ta' din id-dar u lid spirituali ta' din il-familja. Caroline Falson. God bless you. Il-paċi ma'kom eżis aħwa. Mela, grazzi Mulej. Illum qed inħossni isna qegħdin hekk ġo xi living room jew inkella madwar il-mejda hekk bħala familja. Qegħdin niltaqgħu biex flimkien ikollna il-family meeting. Family meeting huwa popolari ħafna ma' dawk il-ġenituri illi għandhom it-tfal iż-żgħar. Ġeneralment jiltaqgħu hekk il-ġenituri mal-ulied darba fix-xahar biex jiddiskutu jaraw dak li hu sejjer tajjeb, dak li mhux sejjer daqshekk tajjeb, insomma l-menti u suġġerimenti. U propju illum qegħdin niltaqgħu biex hekk nixtarru daqsxejn il-familja, l-iskop tal-familja, Alla għalfejn għamilha l-familja, x'qed jistenna l-Mulej mill-familja aħna x-xogħol tagħna bħala l-ulied. Għalhekk tajjeb illi qabel nibda il-messaġġ insejħu il-missier tagħna, l-missier Eternu x'hekk billi naqdu flimkien. Mulej missier Qaddis iftaħ il-qlub u l-imħuħ tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Biex hekk kif tiġi ipproklamata il-kelma tiegħek, aħna nirċevuha bil-ferħ li nkunu lesti ngħixu dak li inti tgħidilna. Mulej, tkellem inti minn fommi ħalli l-ebda kelma minn tiegħi ma tinstema' imma ikun l-Ispirtu Santu li jopera minn dan il-fomm għat-tiġdid tal-poplu tiegħek għall-glorja tiegħek. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Nixtieq qabel xejn ukoll nirringrazzja lill-pastors tagħna, Pastor Gordon, dil-ġimgħa konna qegħdin nitkellmu hekk b'entużjażmu jien qed nitkellmu f'daqqa waħda qalli il-pritka f'idejk. U nixtieq ukoll nirringrazzja lill-Pastor Marjella għaliex ċemptitli wkoll biex ittini l-kuraġġ, grazzi Mulej għalija wkoll u grazzi lilkom aħwa u dawk li talbu għalija wkoll nirringrazzjakom tal-kuraġġ. Għalhekk ejja ħalli naraw x'qed jgħidilna il-Mulej. Infatti ħanibdew dan il-messaġġ b'kelma pożittiva ħafna hekk ta' kuraġġ. Nistidinkom tmorru Salm 133. Salm sabiħ ħafna hekk. Salm 133. Kull mandu 3 versi biss. U jgħid hekk. Kemm hi ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa jamru fl-imkien. Bħal żejt mill-aħjar imsawwab fuq ir-ras li jinżel mal-leħja tiegħu, li jinżel mal-leħja ta' Ron sa fuq l-onq ta' ħwejġu. U bħan-nida tal-Ħermon li tinżel fuq l-oljiet ta' Sion għax hemm il-Mulej jagħti l-barka. Hemm jagħti il-ħajja ta' dejjem. Kemm hu sabiħ hekk das-salm kitina naqra ta' boostek biex napprezzaw hawnhekk dan is-salm qed jiddikjara kemm hi għażiża u prezzjuża f'għajnejn Alla l-unità fil-poplu tiegħu. Importanti ħafna. Ngħidilkom il-verità l-aħħu meta bdejt nipprepara dal-messaġġ hekk vera nemmen kemm għandna bżonnu hekk anke bħala familja hekk, speċjalment dik spiritwali, u kemm il-Mulej għandu ħafna għal-qalbu l-unità ta' bejnietna, kemm hija importanti kif ħanaraw iktar il-qudiem. Għaliex kif rajna anke fis-salm l-unità hija barka. U dan huwa dit-tip ta' unità li aħna rridu nixtiequ li ngawdu f'din id-dar tagħna, din id-dar għażiża tagħna spiritwali. Iż-żejt li jissemma huwa simbolu tal-fwieħa, hija dik l-aroma hekk illi ġġi fuq il-komunità kollha, filwaqt li n-nida tirrappreżenta il-barkiet illi Alla irrid ifawwar fuq il-poplu tiegħu. L-aħwa aħna nafu l-missier tagħna huwa missier tajjeb ħafna,
L-iskop tiegħu ta' kuljum huwa illi dejjem iferraħna, dejjem jimxi magħna bil-ħniena, qabel jiġġudikana itina ċans, ġifieri ejja verament hekk nissaħħu hekk f'din l-għaqda għaliex xemm isbaħ milli ngawdu minn issa din il-preżenza divina. Hekk dan is-salm jurina biċ-ċar kemm l-għaqda ta' bejnietna tirrifletti it-Trinità, l-għaqda li hemm fit-Trinità u x-xewqa li nesperjenzaw il-qawwa u l-barka illi fiha. Mela, ħanatu daqsxejn ħarsa fuq il-kunċett tal-familja, dan il-messaġġ l-aħwa jismu flimkien kollox hu possibbli u ħanaraw kemm verament jekk naħdmu flimkien nagħtu glorja lil Mulej kif jixraqlu. Mela ħna nafu li għandna żewġ tipi ta' familja, dik bioloġika li għandek il-missier l-om u l-uliet. Ovvjament id-dinja llum il-ġurnata qed tipprova ix-xekkel il-pjan ta' Alla, il-viżwal, il-viżjoni li Alla minn dejjem kellu għall-familja. U min-naħa l-oħra għandna dik spiritwali li tissejjaħ il-ġisem ta' Kristu. Għandna il-Kristu bħala ir-ras, u mbagħad għandna il-ġenituri spiritwali tagħna li huma ir-rajja tagħna, u mbagħad hemm aħna u xekk. U l-istess bħal familja naturali fejn għandek il-kbir tan-nofs u żgħir, hekk ukoll fil-familja spiritwali naraw li għandna il-pastors, ir-rajja tagħna, mbagħad ikollna l-elders, id-djakni, il-leaders, insomma kulħadd ikollu il-post tiegħu. Mela, x'inhu huwa l-iskop illi Alla għandu għall-familja? Mela Alla ħalaq il-bniedem biex ikollu id-dominju fuq l-art. U Alla irrid illi l-art tkun maħkuma mill-familja. Okay? Ġifieri tkun mimlija bil-familji. Il-familja infatti għandha isservi bħala l-ewwel art għall-barkiet ta' Alla. Mela fil-waqt li hu importanti għalina li nożżu lill-membri kollha fil-familja bioloġika tagħna, ovvjament aħna rridu nonoraw il-ġenituri tagħna lill-aħwa, nkunu hemmhekk għal xulxin, sewwa aħna speċjalment li issa qegħdin f'saltna fis-saltna tal-Alla rridu nkunu wkoll ta' messaġġiera ta' biex inkollna biex niġbdu wkoll il-membri tal-familja tagħna lejn din is-saltna wkoll. Però dan il-messaġġ partikolari ħajkun qed jindirizza il-familja spiritwali, il-ġisem ta' Kristu. Mela, jekk immorru fl-ewwel Korintin, kapitlu 12, mela, Korintin, l-ewwel Korintin, kapitlu 12, minn vers 12. Għadna kemm għadna illi il-familja spiritwali hija il-ġisem ta' Kristu. U hawnhekk Pawlu qed jiddiskrivi lilna il-membri, qed jikkompara il-membri tal-ġisem ta' Kristu mal-membri umana. Waqt li qegħdin naqraw hekk nitlobkom biex tixtarru daqsxejn il-kliem li qegħdin naqraw għaliex huma importanti ħafna li aħna nirċievu din ir-rivelazzjoni ta' xiġifieri jiena membru fil-ġisem ta' Kristu. Meta aħna nħarsu lejn il-ġisem tal-bniedem uman naraw kif il-membri l-organi tagħna kollha jaħdmu f'sintonija, kollha jaħdmu flimkien. Jekk ikun hemm xi ħaġa li sera ħażin, xi infezzjoni, jitla d-deni, xikun hemm xi ħaġa li tafża għalfejn biex kulħadd, kull organu jerġa' jiffunzjona kif suppost. U aħna wkoll permezz ta' dan il-messaġġ ħanaraw hekk il-membri fil-ġisem ta' Kristu kif għandhom ikunu. Mela, bħalma il-ġisem u wieħed u fih ħafna membri,
U l-membri kollha tal-ġisem għat li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll ta' midna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lut, sew Grigi, sew il-sira, sew ħilsa, u l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Issa l-ġisem mhuwiex membru wieħed, imma magħmul minn ħafna membri. Kieku s-sieq kellha tgħid la darba minix Lid, jien minix biċċa mill-ġisem, daqshekk mhijiex parti mill-ġisem. U kieku l-widna kellha tgħid la darba minix Lajn, jien minix biċċa mill-ġisem, ma jkunx ifisser daqshekk li mhijiex biċċa mill-ġisem. Kieku l-ġisem kollu kien għajn, fejn kien ikun is-smigħ? U kieku kien kollu smigħ, fejn kien ikun ix-xamm? Iżda Alla qiegħed il-membri fil-ġisem kull wieħed f'postu kif oġbu hu. Kieku kollha kellhom ikunu membru wieħed, fejn hu l-ġisem? Imma ħafna iva huma il-membri, iżda wieħed hu il-ġisem. L-għajn ma tistax tgħid lil-Lid jien m'għandix bżonnok, anqas ir-ras ma tgħid lis-saqajn m'għandix bżonnkom. Mhux hekk biss, imma il-membri tal-ġisem li jidhru l-aktar dgħajfa huma l-aktar meħtieġa. U dawk li nqisu bl-inqas ġieħ fil-ġisem lil dawn l-aktar li nieħdu ħsiebhom. U l-dawk li m'għandhomx ġmiel illibsuhom b'aktar ġmiel għax il-membri sbieħ m'għandhom bżonn xejn. Alla imma bena l-ġisem b'mod li żejjen b'aktar ġieħ lil dawk li jeħtieġuh l-aktar. B'hekk ma jkunx hemm firda fil-ġisem, imma il-membri kollha jaħsbu f'xulxin. Jekk membru jbati, ibatu l-koll miegħu. Jekk membru jingħata l-ġieħ, jifirħu il-koll miegħu. Intom il-ġisem ta' Kristu u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Xi ġmiel aħwa vera kemm sabiħa din l-iskrittura. Hawnhekk Pawlu qed jikteb il-Knisja ta' Korintin. Pawlu kien jaf bid-differenzi li kellha din il-Knisja. Daw apparentament kellhom żieda fil-kummerċ u hekk bħalma qegħdin naraw anke fil-pajjiż tagħna, ħafna nies minn diversi nazzjonijiet, allura ħafna idejat differenti, reliġjon, insomma, taħwit kollu tista' tgħid. U hawnhekk Pawlu jħoss il-bżonn biex jindirizza lil din il-Knisja ħalli setaw jinħelsu minn ċerta konflitti u diversità li kienet tqajjem fosthom. Rid joffri tip ta' gwida, anka talim kif aħna kellna ngħixu fil-ħajja Kristjana, naqraw ukoll kliem ta' inkoraġġament fejn tidħol l-unità u anke naqraw korrezzjoni fuq it-talim, diversi talim li kien qed jidħol anke fil-Knisja tagħhom. Forsi b'xi mod nistgħu nqabblu din il-Knisja mal-Knisja tagħna, River of Love. Aħna kollha ġejjin minn backgrounds differenti, kulħadd għandu il-baggage tiegħu, għandu t-toqol tagħna, kulħadd għandu l-struggles tagħna. U għalhekk għandna challenges ukoll. Il-koll naħseb il-maġġoranza tagħna wkoll ġejna minn background ta' reliġjon Rumana, Kattolika Rumana, ġifieri naħseb illi xi ftit jew forsi jkun kollna dik in-naqra għalkemm ovvjament aħna niċħduha, imma nemmen li l-ispirtu ta' reliġjon huma daqsxejn hekk naqra stubborn, naqra gburi. So mela. Però l-istess aħna bħalma Pawlu għamel tajjeb għal-Knisja ta' Korintu, hekk ukoll hawnhekk aħna River of Love nistgħu nirringrazzjaw il-mulej li hawnhekk aħna nirċievu talim u dottrina li hija tmur skont il-kelma talla. U ta' dan ovvjament għandna biex nirringrazzjaw il-mulej li qabel kollox illi ħaseb fina. Aħna gżira żgħira hekk u xekk f'nofs il-Mediterran u bat lil Pawlu illi żera wkoll
fil-gżira tagħna il-Vanġelu u grazzi Mulej ukoll nirringrazzjaw li għal darbohra l-Mulej kien ħanin magħna illi provdinna il-pastor ukoll illi anka bl-ubidjenza u bid-disciplina fetaħ din il-Knisja River of Love u aħna qegħdin ingawdu u grazzi Mulej ħankomplu ngawdu iktar u iktar. Grazzi Mulej. Natu glorja lil Mulej. Ħalli wkoll dak li l-Mulej beda f'Pawlu u qed ikompli bina u ħajkompli il-pjan ta' Alla li aħna qegħdin imniżlin fil-kelma tiegħu fil-qalba tiegħu illi aħna rridu nkunu dak id-dawl għall-Ewropa mbagħad finalment għad-dinja kollha. Ejja l-aħwa nagħmlu kuraġġ ħalli verament naħdmu bisħieħ. Mela, ħanaqraw dak li Ġesu nnifsu kellu xi jgħid rigward l-unità. Nistidinkom l-aħwa biex tmorru fi Ġwanni 17, ħanaqraw vers 20 u 21. Din hija talba l-aħwa illi l-ewwel darba li rajta jiena hekk vera intlejt hekk tqabdek il-bart kważi għaliex hawnhekk qed naraw il-Ġesu ftit il-bot milli jingħata bħala sagrifiċċju. U rrid ikun żgur illi jagħti glorja lill-Missier u fl-istess ħin jaħseb għal dawk ta' miegħu u għal dawk tal-futur. U hawnhekk naqraw jgħidlek Ġesu wara kemm hu ħelu. Minix nitlob għal dawn biss, ġifieri għall-apostli tiegħu, imma wkoll għal dawk li qed jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-kol ħaġa waħda. Kif inti fija Missier u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina biex hekk id-dinja temmen li inti batni. L-aħwa din hija talba li qed jagħmel Ġesu. U waqt li kont qed nirrifletti hekk fuqha din it-talba naraw illi Ġesu qed jitlob lill-Missier x'irid jara, x'qed jistenna minn għandna. Hawnhekk jgħidlek, imma wkoll għal dawk li qed jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom mela l-ewwel responsabilità tefagħha fuq l-apostli. U l-apostli x'għamlu? Permezz tal-ubidjenza, permezz tad-dixxiplina, permezz tal-unità li huma laqgħu it-talba, aħna llum qegħdin nemmnu. Mela bis-saħħa tal-kelma tagħhom, aħna llum qegħdin ingawdu frott l-ubidjenza tagħhom, frott l-unità tagħhom. Kellhom diversitajiet nimmaġina jien u xek, imma still. U hawnhekk qed jerġa' jitlob li jkunu l-kol ħaġa waħda. Il-Ġesu jrid li aħna nkunu ħaġa waħda l-aħwa. Hija t-talba tiegħu di. Aħna l-koll nitolbu xek lill-Missier fisem Ġesu Kristu u Ġesu jinterċedi għalina biex aħna nkunu nistgħu nirċievu. Issa aħna hawnhekk għandna l-Ġesu li qed jitlob l-intervent tagħna. Irrid li aħna ninterċedu. Ħanaqtawlu xewqtu l-Mulej. Għax hawnhekk jikompli jgħidlek, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina. Biex hekk id-dinja temmen li inti batni. L-aħwa aħna ir-risposta għad-dinja. Aħna rridu nkunu ix-xut tal-imħabba tal-Alla. Ġesu x'qalilna, hekk Alla ħabb il-bniedem li bat lill-ibnu Ġesu fid-dinja biex kull min jemmen fih salva. X'qegħdin nagħmlu mela aħna? Qegħdin inkunu dik it-testimonjanza. L-unità tibda minn hawn, charity begins at home l-aħwa. Minn hawn tibda l-unità minn mod kif aħna inġibu ruħna ma' xulxin. U din it-talba għada mitluba minn Ġesu.
Ġesu għadu qed irida dit-talba, għadu qed tifittex, qed jistenna illi aħna naqtawlu xewqtu l-aħwa. Ara x'responsabilità għandna l-aħwa, U nimmaġina li nemmen li talba bħal din jekk aħna noqogħdu hekk nixtarruha u nirriflettu fuqha u nħallu l-Ispirtu Santu ikellimna hekk għandha twaqqaf fuqna il-biża' talla. Għax hija ir-responsabilità tagħna, okay, aħna li nissejħu u li talla, all right, quddiem Alla u anki quddiem id-dinja. Aħna l-aħwa msejħa li nkunu il-melħ u d-dawl tal-art. Okay? Forsi aħna maħniex qegħdin nirrealizzaw jew għadna maħniex qegħdin nifhmu eżatt ir-rwol tagħna, forsi aħna moħħna biex naraw x'in is-sejħa, imma din hija s-sejħa li l-mulej qed isejħilna li aħna nimxu funita aħna rridu nkunu l-imħabba. Bħalma Ġesu kien riflessjoni tal-imħabba talla, ekku kol aħna irridu nkunu riflessjoni tal-imħabba tiegħu. Ġesu għalinna ma nsejħilkomx iktar għaddejja imma nsejħilkom ħbieb. Għaliex? Għax dak kollu li ra u semma minant il-missier fdaħlilna. Aħna ġejna fdati ta' mux taċċajt. Ara xi privileġġ għandna l-aħwa, dawn in-nies kollha fid-dinja, u aħna ġejna mażulin. X'għandna aħwa aħjar aħna minn ħadd ieħor? Forsi mill-membri tal-familja naturali stess. X'għandi jien aħjar jien naf mir-raġel tiegħi jew inkella mill-tzija jew min-nanna. Mhux l-istess li jagħmel għalija għamlu għalihom. Ara xi privileġġ għandna l-aħwa, x'responsabilità aħna għandna. Mela nifhmu li Ġesu għadu qed jistenna sewwa għalina. Mela, wara din it-talba tagħna wkoll Ġesu, it-talba tal-missierna forsi iktar popolari, it-talba tal-missierna sewwa. Għal ħafna sfortunatament il-missierna tingħat b'mod bħal pappagalli, jgħidu t-talba tal-missierna mingħajr laqqas biss. U fil-verità naħseb anke aħna qabel konna ngħidu talba tal-missierna u laqas konna nirrealizzaw illi fil-verità missierna ma kienx Alla, imma bħalma jgħidilna Ġesu kien ix-xitan għax konna għadna fid-dlam. Mela, imma għalina issa llum il-ġurnata bħala ulitalla, bħala Kristjani li aħna ta' Kristu, din għandha tkun il-mudell ta' kif aħna rridu ngħixu il-ħajja tagħna. Il-kelma missierna. Il-pastor semma Ġwanni 10:10. Hija skrittura sabiħa ħafna li tamministra li ħafna din l-iskrittura. Hija dikjarazzjoni hawnhekk fejn Ġesu jgħidilna l-ħallil jiġi biex jisraq jeqret u joqtol iż-żewġi biex ikollna l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Hawnhekk Ġesu qiegħed prattikament qed jiddiskrivi id-dbatija ħarxa tiegħu, il-mewt u l-qawmin tiegħu għalina. Mela, hawnhekk aħna ksibna mhux biss ksibna il-ħajja bl-eternità, mhux biss ksibna s-salvazzjoni, imma ksibna wkoll l-identità ta' ulied Alla. Għalhekk dan ifisser li aħna il-kol għandna nkunu ħaġa waħda, f'unità. Għadna kemm rajna il-ġisem ta' Kristu, ġisem wieħed u ħafna membri. Ekk aħna rridu naħdmu, nissapportjaw lil xulxin, naħdmu għall-aħjar ta' xulxin biex nibnu l-xulxin. Mhux nħarsu bl-ikraħ lejn xulxin, jew jien aħjar minn dik, jew le l-aħwa. Il-kunċett irid ikun wieħed, lan irid ikun wieħed. Ejja nimxu jitfit mal-xewqa ta' Ġesu. Ma nistgħux naffordjaw, it's not about us, it is all about him. Biss. Sewwa, mela. Aħna għandna missier wieħed l-aħwa, ġifieri għandna missier wieħed mela ġisem wieħed mela familja waħda. Okay? Idu naħdmu x'ismu. Skont Rumani 10
minn 9 sa 10 naraw illi aħna sqarrejna b'fomna li Ġesu l-mulej u minna li Alla qajmu mill-mewt u tagħna allura issa tħallna issa fil-realm spiritwali bħala familja. Sewwa, issa, ħammorru Efesin. Tlabnija din l-lum vera ħadd pjaċir xanka fit-talpek. Issu kena palmanka għal il-pastor kena Lord Devs, vera kienet xi ħaġek sħiħa. Ekk imorru f'Efesin 4, ħanaqraw kif għandha tkun l-imġiba ta' bejnietna l-aħwa. Sewwa, mela. Inħeġġiġkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontu imsejħin. Kemm importanti ġifieri mela li aħna we stick to the role. Sewwa mhux irridu naqbżu. Billi bl-umiltà kollha, l-umiltà l-aħwa kemm hija importanti l-umiltà. U naħseb aħna ndunajna u xekk illi il-mixja Kristjana hija bbażata fuq deċiżjonijiet. Kull darba, kull ħaġa li nagħmlu rridu nagħmluha b'deċiżjoni. Anka biex nimxu wara Ġesu xejdinna, tridu tiġħdu lilkom infuskom, terfu s-salib u timxu warajja. Jiġifieri aħna kull darba li ħanamlu xi ħaġa irridu nagħmluha b'deċiżjoni. Sewwa? Għaliex? Għax il-ġisem tagħna dejjem qed jaħdem bil-kontra. L-ewwel ma jitkellem huwa l-emozzjoni, dak li nħoss. U fil-familja u kif ħanaraw, anka semma l-pastor, l-offiżi u nħeġġiġkom iva tagħmluh dak il-kors Bait of Satan, għaliex l-offiża hija tidħol sottili, laqas inkunu nafu. Mela, bl-umiltà kollha, nażlu li nimxu b'umiltà, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu lil xulxin. Kemm importanti l-imħabba u xek l-imħabba hija kollox. U l-aħwa mhux l-imħabba tagħna, għax l-imħabba tagħna hija bbażata fuq l-emozzjoni. Hija l-imħabba ta' Kristu. Ġesux qalilna ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Hija dik l-imħabba li aħna rridu natwaw fil-ħajja tagħna. Għaliex nerġa' ngħidilkom mhux aħna, it's not about us, it's about him. Mela jiena u inti ħan nirrappreżentaw lill-imħabba t'Alla, mhux l-imħabba tiegħi jew l-imħabba tagħkom. Hija importanti di li nifhmu għal aħwa. Għalhekk irridu nagħmlu deċiżjoni, irridu numiljaw lilna nfusna. Jiena ħanħobb ħaniddeċiedi inqum filgħodu niddeċiedi li ħanħobb l-imħabba ta' Kristu. Mela jekk forsi għadna ma rċevejniex rivelazzjoni sħiħa ta' din l-imħabba, nitolbu l-Ispirtu Santu biex jitina l-erf, kif tgħidilna l-kelma, nitolbu l-erf u l-mulej jtijulna b'abbundanza mingħajr ma joqgħod ġarrabna, sewwa, ħalli ikonna din ir-rivelazzjoni tal-imħabba tiegħu biex aħna nkunu nistgħu napprezzaw u nimxu u nxerdu din l-imħabba. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta taslim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd li ju fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Mela hawnhekk qegħdin naraw ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta taslim. Qed jinsisti Pawlu li aħna naħdmu għall-unità. We opt for unity. Nagħmlu din l-għażla illi naħdmu għall-unità. Importanti ħafna. Nixtieq kif qegħdin hawnhekk nerġa' naqra l-iskrittura li qara l-pastor għal benefiċċju ta' dawk li qegħdin jisimgħuna minn ġewwa djarhom. Rajna Titus 3 minn vers 8 sa 11. Sabi ħafna din l-iskrittura. Dini kelma żgura u jien iridek tisħaq fuq dawn il-ħwejjeġ sabiex dawk li jemnu falla jieħdu ħsieb li jkunu minn tal-ewwel fl-opri tajba. Nemnu falla ħna għala xirdu nagħmlu mela, okay?
Dan hu sabiħ u fejjedi għal bnedmin. Aħrab il-kwistjoni firħa u l-ġeneoloġiji u l-ġliet u t-tilwin fuq il-liġi. Naħarbu minnhom, nevitawhom, ok? Iktar qudiem ħanaraw kemm importanti li ħana nkunu peacemakers għax l-uliet talla huma dawk li jġibu l-paċi, mhux dawk li jġibu l-firda, mela jekk aħna ħan nippruvaw nġibu l-firda, diġà aħna maħniex uliet Alla, għax Alla jrid il-firda, Ġesu jitkellem fuq il-firda, imma l-firda ma tad-dinja, mhux bejnietna, sewwa. Mela, dawn kollha huma bla fejda u vojta. Bniedem li jġib il-firda u widbu darba, darbtejn, u mbagħad aħrab minnu. Ta' fint, bniedem bħal dan u korrott u midneb ikkundannat minnu nnifsu. Hawnhekk Pawlu għal benefiċċji ta' dawk li ma jafux, Pawlu qed jitkellem ma' ibnu spiritwali Titu, qed itih l-istruzzjonijiet ta' kif għandu joqgħod attent ukoll, jaħrab minn ċerta affarijiet. Mela, għalfejn nistqarru li għandha sseħħ irda Alla f'ħajjitna, din ngħidu anke fit-talba tal-missierna, meta fl-istess waqt bl-imġiba tagħna lejn xulxin ma naħdmux għall-unità. Din hija rida Alla l-aħwa, ok? Bħala l-poplu tiegħu. Fi Ġwanni 15, Ġesu bħalma diġettilkom jirrikonoxxi biħbiebu għax dak jirrikonoxxina bħala ħbib tiegħu għax dak li huwa ra u sema mingħand il-missier f'dajolna. Sewwa, mela aħna allura għandna aħna ma' xulxin hekk għandna ngħixu. Hawnhekk ħaniġi għal Mattew 5:9 fejn Ġesu jgħidilna imberkin dawk li jġibu il-paċi għaliex huma jissejħu ulied Alla. Mela l-aħwa aħna kollha differenti kif rajna, sewwa, u għalina mhux ħatkun dejjem faċli illi wissi eye to eye li naqblu pereżempju fuq l-affarijiet sewwa, ġifieri, però l-għażla tagħna hi li nitalmu kif inħobbu għaliex aħna differenti, sewwa. Imma dan huwa vjaġġ, il-Kristjaneżmu huwa vjaġġ l-aħwa li aħna rridu nwettqu. U jekk aħna rridu nkunu ir-risposta għad-dinja, għall-paċi u għall-unità, jekk verament irridu li titwaqqaf is-saltna Alla fuq din l-art, irridu nagħmlu dak l-isforz, irridu naħdmu verament, neħdu dik id-deċiżjoni illi inwarbu minn nofs kull fxkiel sewwa ħalli naħdmu għall-unità. Ngħixu hekk f'armonija anke kif rajna l-ewwel salm hekk Salm 133 tagħna dik l-istampa hekk dik il-viżjoni ta' kemm aħna inkunu imbirkin u inkunu ta' barka. Ġi wara kollox dik l-importanti u xek li mhux biss inkunu mbirkin aħna imma wkoll inkunu ta' barka għall proxmu tagħna. Mela, dan l-isforz li aħna nagħmlu biex akkosta kollox nimxu fl-imħabba jirrifletti kemm aħna nonoraw is-sagrifiċċju li Ġesu għamel għalina. Din hija importanti l-aħwa, aħna li ngħidu kemm Ġesu sofra, kemm Ġesu bata u vera bata Ġesu għalina u kemm iħobbna u kemm iħobbna, u kemm aħna ma we don't deserve that kind of love, imma xorta jibqa' jħobbna, Mela jekk jiena u inti verament irridu nonoraw dak li huwa għamel għalina, ejja naħsbu fl-imħabba, ok? Kull darba li aħna nistqarru missierna qegħdin nirreferu għall-familja, ok? Meta jiena anke qed nitlob it-talba tal-missierna, il-kunċett huwa dejjem ta' familja. It-twaqqif tas-saltna Alla isseħħ biss skont it-tip ta' relazzjoni li aħna għandna mal-mulej. Għalhekk l-aħwa ejjew nagħtu priorità din ir-relazzjoni tagħna ma' Alla u koll ir-relazzjoni ta' bejnietna bħala aħwa u iva jekk nagħmlu hekk verament isir dak illi Alla jrid. U Alla x'irid? Alla jrid li s-saltna tiegħu titwaqqaf fuq din l-art. Għalhekk l-aħwa Ġesu jrid bl-akbar serjetà illi aħna nkunu f'unità. Bħala aħwa
missier waħdini biex bekk verament inkunu il-familja. B'dan il-mod biss id-dinja tista' temmen dak li hu verament. Ara kemm aħna l-aħwa kemm aħna għandna responsabilità fuqna, ħafna ħafna ħafna, mhux biss privileġġjati li aħna salvati u li jekk nimxu f'ubbidjenza u f'dixxiplina u f'sottomissjoni. Xi darba l-mulej jgħidilna bħala the good and faithful servants, imma in the meantime aħna qegħdin inkunu ix-xut, kemm qed inkunu xhieda, niftakru f'dik ix-xewqa ta' Ġesu. Nistidinkom biex tirriflettu fuqha dik it-talba ta' Ġesu, dawk iż-żewġ versi għax verament jafu jħallu impatt. Mela, is-salt Natalla u Kristu. It-Trinità li tgħix fina u magħna fil-waqt li ngħixu fl-imħabba għal xulxin. Mela, Ġesu jgħidilna hekk li mill-frott li nagħmlu jarfu li aħna tiegħu. Għalhekk l-aħwa importanti ħafna biex nikbru fil-frottek, inqattaw il-ħin fil-kelma, ħalli l-Ispirtu Santu jissaħħaħ fina dawk iż-żrieħ li żrajna li ġew miżruha meta aħna twilidna mill-ġdid, biex aħna nkunu nistgħu aktar nissaħħu fl-Ispirtu. Illum kulħadd irid jagħmel id-dieta, kulħadd irid iħossek ikun naqra rqiqek, imma aħna fl-ispiritwal irdu nkunu obiż fl-ispirtu u l-unika mod kif aħna nistgħu nagħmlu dan hija billi ninvestu il-ħin tagħna, ħin intimu mal-kelma talla, ħalli l-Ispirtu Santu jkompli ħeġġiġna, jkompli tina l-kuraġġ, jkompli saħħaħna, forsi anke nindirizzaw dawk l-areas li lilna forsi inafruna jew inigżuna, il-kelma talla nafu kemm hija qawwija li caters for everything, jiġifieri m'għandniex problemi ta' xejn sewwa. U biex hekk iktar nikbru fl-ispirtu nkunu nistgħu iktar ngħidu le għax-xewqat tal-ġisem, le għall-uġigħ, le għall-offiżi li jiġu u nitkellmu dejjem il-kelma talla. Sewwa, jiġifieri l-unità hija fundamentali. Minkejja d-diversitajiet li aħna jista' jkollna l-aħwa ejjew verament naħdmu għall-unità ta' bejnietna. Ħanaraw daqsxejn x'inhu l-kawża x'jista' jikkawża id-diviżjoni fil-familja spiritwali. Mela, bla dubju ta' xejn, il-kawża hija il-familjarità anka fil-familja naturali u anka fil-familja spiritwali. Forsi fil-familja spiritwali iktar hija perikoluża fil-verità l-familjarità għaliex fil-familja naturali tridu ma triċi kollok tibqa'. Imma forsi fil-familja spiritwali noħduha for granted li nistgħu naqbdu neftħu l-bib u nitilqu l-barra. Mentri mhux il-każ, l-aħwa. Għax aħna once li aħna il-mulej nissilna ġo familja, aħna nibqgħu parti minn dik il-familja għal dejjem. Nistgħu nitilqgħu u nistgħu immorru lura d-dinja, nistgħu forsi mmorru ġo xi familja oħra, imma aħna rridu niftakru illi dak li Alla jibda bis-serjetà. Mela jekk jiena tħawilnijaw il-mulej, issa jitlaq ir-raġel, titlaq it-tifla, min jitlaq. Jiena hawn imħawla, noqogħdu attenti l-aħwa. Aħna hawn imħawlin, ħanaqblu le. Ħajkun hemm min jikkoreġina, ħajkun hemm min iva u hekk għandna nieħdu pjaċir l-aħwa ta' ninkoraġġikom li meta xi ħadd jiġi jikkoreġina, ejja l-ewwel qed nirringrazzjaw il-mulej għalihom. Għaliex biex inti tikkoreġi lil xi ħadd mhux faċli. Sewwa? U nirringrazzjaw il-mulej ukoll tal-li qed jagħti kasna, qed jiġbdilna l-attenzjoni fuq xi ħaġa biex inkomplu nissaħħu, biex inkomplu nikbru. Mela, hija il-familjarità hija perikoluża ħafna. Meta aħna niġu hawnhekk, nibdew nikbru, nibdew nitalmu u nibdew anke ikonna ċerta rwol fil-Knisja, ikonna ċerta ministeri, forsi anka l-pastors iqabduna biex nkunu ċerta responsabbli. Ovvjament il-relazzjoni tibda tikber, tidħol ċerta konfidenzjalità, sewwa. U mbagħad xiġri? Jikkoreġuna u nieħdu għalina. Jikkoreġuna
u ngħidu daw x'jaħsbu li huma. Daw mhux ukoll jagħmlu hekk u tibda il-konfidenza. Il-konfidenza hija perikoluża ħafna l-aħwa. Jiena nibża ħafna minna l-konfidenza għaliex nemmen illi għandu jkollna qisu bħal fine line hekk bejn aħna, bejn l-uliet u bejn il-ġenituri, bejn l-uliet u dawk li għandhom ċerta responsabilità. Nemmen ħafna bija li aħna rridu nżommu dak il-fine line, mhux ikonna, mhux imma għaliex bekk aħna nibqgħu nirrispettaw il-dak li jkun, il-pożizzjoni tiegħu. Il-ġimgħa l-oħra Sister Nabila tkellmet fuq David, fuq il-qalb ta' David. David minkejja li jagħmel, insomma, id-dnub li jagħmel, imma kellu ħaġa sabiħa ħafna. Kien lejali lejn il-fedeltà ta' Alla. Dik hija xi ħaġa sabiħa l-aħwa li aħna nkunu lejali lejn is-sejħa li l-aħwa l-oħrajn għandhom fuq il-ħajja tagħhom. Jekk bħal manka semma l-pastor, ma nafx ikkuxaw jew kollha hemm ġew fit-talb konna. Il-vendetta hija tal-mulej, mhux tagħna. Mela aħna xogħolna huwa illi nkunu lejali, all right? Lejn is-sejħa li u jkun waqqaf fuq jew fuq il-pastors jew kellha bejnietna fl-aħwa sewwa u nħallu lil mulej jagħmlu. Bħalma David u Sawl. David kien ilu snin jaħrab lil Sawl u kellu diversi opportunitajiet biex jaqtalu rasu. Imma x'għamel x'għażel David? David għażel illi jħalli lil mulej jaħdemu. U aħna hekk ukoll l-aħwa rridu nagħmlu. Ejja nkunu lejali lejn il-sejħa, all right, li aħna għandna sewwa u nħallu lulu. Ġifieri rridu noqogħdu ħafna attenti meta iktar ma nkunu attivi fih dan il-familja spiritwali, iktar qed niġu avdati, okay? Anka kif qedtilkom ċerta tarif, forsi ċerta anka ċerta affarijiet personali, u mbagħad maħniex lesti illi imbaxxu rasna, maħniex lesti li nissottomettu, għaliex forsi għandna ċerta kariga jew għandna ċerta jinna f'importanza. Imma aħna xiqrajna il-ġisem ta' Kristu. Kif irridu naħdmu aħna bħala ġisem ta' Kristu? Mhux kull ħaġa, kull parti hija importanti, kif qalinna Pawlu li dejn lajne, kull organu li aħna għandna, kull parti mill-ġisimna għandu l-importanza tiegħu. Mela lek ejja l-aħwa nonoraw dik l-importanza li il-mulej stess, il-mulej taħħa dik l-importanza. Ok? Mela importanti ħafna l-aħwa illi noqogħdu attenti minn din il-konfidenza żejda sewwa għaliex imbagħad il-konfidenza tiftaħ bieb biex jitlu l-offiżi. Faċilment noffendu ruħna l-aħwa, ġifieri mhix aħna ħadd minnha mhu eżenti minn din is-sensazzjoni l-offiża, ġifieri inti kemm inti kbir, inti kemm inti żejn, kemm inti msaħħaħ fil-mulej, l-għadu ħajamel minn kollox biex inti tħossok f'offens. Ok, ġifieri importanti ħafna l-aħwa. U dana jiġri wkoll, għax ħafna drabi aħna dak li għandna nistennew mill-mulej nippretenduh mill-bniedem. Il-bniedem intuħ ċerta livell, nolluh hekk f'xi pedestal, nippretendu li perfett jew inkella naħdu dik l-idea ta' dan il-bniedem. U mbagħad meta forsi ma jkollux dik l-aspetta, ma jilħaqx dik l-aspettattiva tagħna, arana ngħidu kontra tiegħu, jien naf forsi ngħiruh infixkluh, mela noqogħdu attenti l-aħwa. Irridu nitalmu illi m'għandna nippretendu xejn mingħand ħadd. Għaliex il-biċċa kbira dak li jiena qed nippretendi minn għandek, jien m'iniex kapaċi nagħtihulek. Imma sfortunatament nipretendih. So noqogħdu attenti l-aħwa. All right, għax hawnhekk
tinkixef il-qalb tagħna, f'din il-ħaġa, il-qalb tagħna tinkixef imbagħad. Imbagħad il-bniedem tinduna fejn verament kienet il-qalb tiegħu, dik l-intenzjoni. Ejja nitalmu l-aħwa illi meta nħarsu lejn xulxin dejjem naraw is-sabiħ f'dik il-persuna. F'dik iċ-ċirkostanza dejjem naraw it-tajjeb, mhux naraw x'ħanamlu biex insibu l-ħażin. Bħal meta tara tazza, it-tazza narawha nofsa mimlija, mhux nofsa vojta. L-istess meta nħarsu lejn xulxin l-aħwa. Importanti ħafna illi dejjem naraw it-tajjeb. Ġesu wara kollox dejjem jara t-tajjeb fina. Sewwa għalhekk jagħmel kuraġġ biex jerġa' jtina ċans għax dejjem jara t-tajjeb. Sewwa? Mela. Nippretendu anka mill-pastors tagħna, mill-mexxejja tagħna li dawn ma jiżbeljawx. Li ħażina x'huma wkoll bħalna għandhom iċ-challenges, anzi għandhom iktar minna challenges għax iridu, u ninkoraġġikom l-aħwa biex nżommu l-pastors tagħna u l-leaders tagħna fit-talb ta' kuljum ħalli l-mulej jkomplu jisaħħahom. Għaliex daw qed imexxu familja. Forsi minn minnkom hawnhekk huwa ġenitur jista' jirrealizza l-uġieħ ta' qalb meta tara lil uliedek illi mhumiex qed ituk dak illi inti qed ittihom, m'intix qed tara r-riżultat. Niftakru fil-parabola tal-iben il-ħali pereżempju, dak l-iben ara xweġa ta' qalb għall-missier tin il-wirt, ġifieri inti għalija mitt daqshekk, ma teżistix. Ara kemm hija kemm hi ħaġa qiebsa. Għalhekk l-aħwa noħduha bis-serjetà din ir-relazzjoni tagħna ta' hawnhekk. Aħna ma nafux il-xulxin, forsi ħafna minna ma niġux minn xulxin, però niftakru li aħna s-siġillati bid-dem ta' Kristu, U għad-dem ta' Kristu li jaqadna fil-familja naturali ngħidu blood brothers jew blood sisters. Imma aħna hawnhekk m'għandniex id-dem uman, għandna dem divin, id-dem ta' Kristu. Ara x'responsabbiltà għandna aħna l-aħwe. Kull meta aħna qegħdin naħdmu kontra l-unità, qegħdin naħdmu kontra is-sagrifiċċju li Ġesu għamel għalina. Ma nistgħux nissejħu li Talla, ma nistgħux Hekk m'intix qed tonora dak li Ġesu għamel għalik, kif ħadd issejjaħu li Talla? Wara kollox dak kien dak li sarraf l-imħabba ta' Kristu biex aħna jkollna identità ta' wlied, biex aħna nerġgħu niġżbu lura iġbija li bija ġejna maħluqa. Ix-xitan x'għamel seraq qatel l-ewwel ħaġa li xaq li jagħmel ix-xitan kien li ser ilna iġbija li Alla ħalaqna bija. U għadu sal-lum jipprova jisraq l-identità, naraw kemm nies ibatu minħabba diffikultà fis-sess tagħhom ma jafux, jisir ilhom l-sesswalità tagħhom, l-identità sesswali hija biex ngħidu hekk il-qofol tal-bniedem mhux hekk. Inti mara jew raġel, m'hemmx fejn tmur iktar. Imma x-xitan xi jagħmel qed jisraq ukoll l-identità ta' dawn in-nies. Iġelhom jifmu li huma ħaġa oħra. U nitolbu għalihom dawn in-nies ħalli jkollhom rivelazzjoni li l-ġlida tagħhom mhijiex qiegħda fil-ġisem imma qiegħda fl-ispiritwal l-aħwa. U anke lina dirdu nżommu f'moħħna li aħna wkoll il-ġlida tagħna qiegħda fl-ispiritwal, the accuser of the brethren jiġi x-xitan jipprova jaqla. Għalhekk importanti l-aħwa illi ma nħallux ix-xitan jaħdem fina. X'jagħmel ix-xitan? Jibda mill-konċepiment tal-bniedem, jibda jisraq il-ħajja għaliex għax kull ħajja hija pjan ta' Alla. Kull ħajja hija il-mezz ta' Alla biex titwaqqaf is-saltna tiegħu fuq din l-art. Mela x-xitan x'jagħmel jibda jisraq kemm nisimgħu b'abortions, miscarriages. L-abilitajiet tal-bniedem jisraqhom ukoll. Mela ejja l-aħwa noħduha bis-serjetà
Okay? Ħafna din il-ħaġa. Aħna qegħdin nimxu wara Ġesu, okay? Mela anka hawnhekk l-aħwa. Il-fokus tagħna jrid ikun Kristu. Jekk ħaniġu hawnhekk, jekk ħaninaqdu flimkien, il-fokus tagħna huwa Kristu. Din hija d-dar tiegħu ta'. Aħna forsi meta konna fil-binja kattolċi ngħidu għandhom l-istatu u l-affarijiet mela m'għandhomx l-Ispirtu talla. Aħna hawnhekk suppost għandna l-Ispirtu talla. Mela qegħdin nonoraw l-Ispirtu talla, qegħdin verament inħarsu lejn xulxin dik l-imħabba tiegħu, mhux l-imħabba tagħna, l-imħabba tiegħu. Li hija imħabba mingħajr kondizzjoni. Mela, u hekk, xtaqt naqsam magħkom esperjenza sabiħa żgħira. Meta kont bdejt niġi River of Love jiena konna għadna ħażebbuċ. Kont nieħu gost ħafna wara l-preach wara s-service, kulħadd jitkellem fuq Ġesu. Ġesu tila, Ġesu nieżel hekk u x'għamel magħhom Ġesu. Kienet verament hekk armonija sabiħa hekk, l-atmosfera verament hemmnuni l-aħwa minn kien ħażebbuċ jiftakar għadija, kulħadd jitkellem fuq Ġesu, x'għamel miegħu Ġesu. Imma sfortunatament dal-aħħar ma tantx għalhekk ejjew l-aħwa ħi. Nonoraw lil Sidna Ġesu Kristu, billi inżommu lilu bħala it-topic tagħna, okay? Niffukaw fih x'għamel għalina, li aħna salvati diġà biżejjed. Fil-verità Ġesu laqas kellu għalfejn jingiref naqra, il-fatt li ġi fid-dinja ukoll biżejjed kien għalih, neża minn dik il-majesta tiegħu, biex jumilja ruħu għalina. Mela ejja aħna wkoll numiljaw lilna nfusna, ejja nkunu sottomessi għar-rieda talla, okay? Nimxu f'dixxiplina f'din il-familja, tajjeb. Fejni l-imħabba ta' Kristu, fejni l-integrità, fejnu l-unur. Dawn il-mistoqsijiet nagħmluhom meta aħna ma nkunux qegħdin nimxu f'unità bejnietna. Meta aħna nfittxu illi l-interessi personali tagħna. Jew bħal mettilkom mela xtelqed dik ħanitlaq jiena ta'. Le. Aħna għandna relazzjoni individwali. Fil-bidu jien ukoll kont ngħid kemm ir-raġel tiegħi għadu ma mhux qed jimxi l-istess mexja tiegħi u għall-bidu kont inħossha naqra hekk, naqra jibsa lija. Però illum il-ġurnata rrealizzajt illi anke fejn għandek koppja li tnejn huma fil-mulej, il-mixja tagħhom in ewwejja differenti. Għaliex is-sejħa hija differenti u anke r-revelazzjoni hija differenti, anke id-dispożizzjoni tagħhom hija differenti. Allura fil-verità vera li iktar ma jkun hemm saħħa, iktar ikun hemm is-support, imma fl-istess ħin aħna msejħin b'mod individwali, b'mod personali, il-mulejja rana b'mod personali. Għalhekk importanti li aħna ikonna din ir-rivelazzjoni ta' x'membru aħna, għaliex il-mulejja rana bħala membru partikolari fil-ġisem tiegħu. U meta aħna nippruvaw inkunu membru ieħor, jew nippruvaw nissabotaġġjaw sabotaġġ membru ieħor, nkunu qegħdin noħolqu disgwit u nkunu wkoll qegħdin noħolqu firda fil-ġisem ta' Kristu, ma jistax ikunu hekk. So importanti ħafna. Okay? Ma naħsibx li huwa possibbli li bniedem li llum tħobbu u tgħid kemm hu kbir u kemm hu good u kemm hu hekk u l-għada titfnu. Noqogħdu attenti l-aħwa anke kif nitkellmu sewwa, naraw xi spirtu qegħdin inħadnu. Okay? Għaliex meta naġixxu b'hekk żgur mhux l-Ispirtu Santu. Okay? L-Ispirtu Santu huwa Qaddis. All right? Mela importanti, anka bħalma għedna diġà, illi nimxu fil-lealtà lejn il-mulej. Mela,
aħna l-aħwa ninsabu hawnhekk parti minn din il-familja, mhux b'kombinazzjoni, okay? Ġesu stess jgħidilna u xek li huwa żilna u mhux aħna. Il-kmant huwa li nonoraw il-ġenituri tagħna sewwa. Dak li jrid isir fin-natural bil-wisq aktar għandu jseħħ anke fil-realm spiritwali. Hija hemmhekk fejn ukoll tinsab il-ġida tagħna u xek l-spiritual warfare tagħna li aħna rridu niġġieldu. Sewwa, mela nżommu f'moħħna li aħna kollha qegħdin f'dan il-vjaġġ, okay? Hija il-mixja Kristjana hija waħda mill-aktar ibsa l-aħwa, mhix faċli u xekk għax idu mmorru kontra il-kurrent, kontra id-dinja, okay? Kontra il-xejra tad-dinja u aħna ngħixu fid-dinja ġifieri sakemm qegħdin hawnhekk forsi qegħdin taf kif qegħdin dik l-atmosfera sabiħa tal-ġenna, imma once li noħorġu immorru fid-dinja. Mela hija bbażata kif edna fuq deċiżjonijiet li rridu nieħdu biex inkunu nistgħu nimxu fuq il-preċetti u l-prinċipji tal-Alla. F'Galatin 6:2 Pawlu jgħidilna erfu t-tabijiet ta' xulxin u hekk twettqu il-liġi ta' Kristu. Mela, kif ħanamlu dan? Sempliċi, Ġesu huwa l-eżempju tagħna. X'għamel Ġesu? Ġesu umilja lilu nnifsu billi neża l-mantar, neża il-majesta tiegħu. Lesti aħna li numiljaw lil nfusna, lesti aħna li ninżaw mill-gburija, lesti aħna li nimxu f'sottomissjoni, nissottomettu għal-mulej u għal-knisja. Niżel fil-livell tagħna Ġesu meta ħasel is-saqajn tal-apostli naħħa l-mantal, libes il-fardal u niżel għal-kubteħ. Libes il-fardal, lesti aħna li nkunu sensittivi għal-proxmu tagħna, għal-ħutna, lesti illi naraw it-tajjeb xulxin mhux il-ħażin u verament nkunu sensittivi għal-bżonn ta' oħtna, ta' ħuna, id-diffikultajiet. Aħna bħalma qed kollha għandna dak il-background, kollha għandna dak li għadna qegħdin forsi nisfrigiljaw miegħu. Kemm aħna lesti illi nkunu sensittivi. U is-saqajn kif ħanaħsluhom is-saqajn? Billi nkunu miftuħa għall-unità l-aħwa. Ma nħarsux lejn il-persuna imma hekk letteralment nkunu miftuħa fl-unità u l-unika mod kif aħna nkunu miftuħa fl-unità hija billi nimxu bl-imħabba. Din hija l-liġi ta' Kristu l-aħwa li nimxu fl-imħabba u l-mod kif aħna rridu naqdu. Niftakru jekk aħna rridu li l-mulej il-qana bħala għaddejja tajba u fidili rridu ninvestu fil-mod kif aħna qegħdin naqdu. U waħda mill-affarijiet li aħna rridu nagħmlu propju għalli naħdmu bisħieħ biex ikonna l-unità. Nfakru illi imbirkin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu ulied Alla. Okay? Mela, Ġesu ġi fid-dinja l-aħwa biex isalvana mill-infern u jtina l-identità ta' ulied. Għal-ġenituri spiritwali ħatkun dejjem afsa ta' qalb, kull darba li xi ħadd mill-aħwa ixin ir-raġuni jitilqu, l-għaqda tagħna l-ulied magħhom hi s-siġillata bid-demm ta' Kristu bħalma rajna din il-familja tagħna spiritwali hija s-siġillata bid-demm ta' Kristu. Okay? Mhux id-demm tal-oġol jew id-demm huwa d-demm ta' Kristu, ta' Alla innifsu. Okay? Allura nistgħu naraw il-valur l-aħwa, ejja napprezzaw il-valur li għandha il-familja spiritwali. Okay? Dan huwa il-patt il-ġdid Ġesu jgħidilna li jibqa' għal dejjem. Għalhekk inkunu nafu dan li avolja tkun tlaqt mill-familja bħalma tilkom once li tlaqna ma jfissirx li aħna sa maħniex parti minn dil-familja. Inti dejjem parti minn dil-familja. U l-aħwa nħeġġu lil xulxin biex meta xi ħadd jiġi lura, nilqawhom bidejna miftuħin. Okay? Nkunu loving magħhom, all right? Importanti ħafna. U hekk nitolbu għal xulxin l-aħwa verament biex inkomplu nikbru fl-imħabba tal-mulej.
Inkompli nistaħħu fi relazzjoni tagħna miegħu l-ewwel qabel kollox bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, mal-mexxejja tagħna, mal-ġenituri tagħna u wkoll fl-għaqda flimkien. Okay? Importanti mela li rridu nimxu fl-imħabba u fil-maħfra. Għax imħabba mingħajr maħfra mhijiex imħabba, ġifieri hija nkunu lessi illi naħfru il-xulxin u nimxu fl-unità. Mela, bażikament dak kien il-messaġġ tal-lum, nispera li kien messaġġ illi tilqawh. Inħeġġixkom biex taqraw l-ittri ta' Korintin, Ġagbu, Timotju u anki tagħmlu l-kors ta' Debate of Satan. Qabel ma nagħlaq nixtieq ninaqdu hekk biex nitolbu flimkien. Nitlobkom laħwa hekk. Tbaxxu raskom hekk ħan nitolbu flimkien, ħalli nibdew nagħlqu bil-mod il-mod. Mulej Mister Qaddis, grazzi tar-rigal tal-familja u tal-unità li jint tixtieq għalina. Nitolbuk mulej biex tfawwar l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli jkun hawn laqda f'din id-dar. Orbot qlubna bl-imħabba perfetta tiegħek u mlina bil-paċi li tissupera kull fema. Atina il-grazzja li nagħtu widen lil xulxin b'qalbna miftuħa, lesti li nimxu bis-sabar u bil-ġentilezza u li nkunu kapaċi nifmu il-bżonn tal-oħrajn. Ejna biex inkunu ħfief għal-maħfra minn kull offiża u ma nħallu l-ebda żerrija ta' mrar jew diviżjoni timbet. Minflok, atina l-grazzja li nimxu flimkien b'attitudni ta' rispett u ta' onur. Nitolbu biex inkunu attenti u sensittivi għal bżonn ta' xulxin u dejjem lesti biex inkunu ta' spalla maqudin fl-imħabba mingħajr kundizzjoni kif inti stess tħobbna. Saħħaħ mulej il-din il-familja bil-kelma tiegħek u fl-erf ħalli nkomplu nikbru fil-fidi u ngħixu unità perfetta u fil-paċi għall-glorja tiegħek. Nitolbu mulej biex il-ministeru li inti fdajt fidejn il-pastors tagħna ikunu imbirka bik u ħatkun il-kelma tiegħek li taħdem b'qawwa kbira fil-qalb tagħhom. Sawab fuqhom il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex ikomplu jxandru il-kelma b'awtorità u b'konvinzjoni. Jalla qatt ma jaqtaw qalbhom milli jkomplu jgħixu u jxandru l-bxara tajba ta' Ġesu Kristu. Għati lilna l-uliet is-sens ta' dixxiplina u sottomissjoni ħalli din il-familja tagħmel il-frott li int stess ippreparajt għalija. Nitolbu dan fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Grazzi mulej. Mela, ma nafx hekk hawnx forsi xi ħadd ġdid illi hawnhekk qiegħed hawnhekk għall-ewwel darba. Anka tal-YouTube u tal-Facebook. Jekk intom smajtu dan il-messaġġ nixtieq ukoll hekk insellem il-laħwa illi kienu qegħdin isegwuna mid-djar tagħhom. Nitlob il-mulej anka li intom ukoll il-qajtu dan il-messaġġ. Intom illi forsi smajtu dan il-messaġġ hekk u għandkom ix-xewqa illi ssiru parti mill-familja spiritwali. Hekk li tarfu li Ġesu jkun mhux biss is-Salvatur tagħkom imma tpoġġuh ukoll bħala s-sit tagħkom nistidinkom biex tajdu din it-talba tas-salvazzjoni. Mulej Mister Qaddis, grazzi ta' ibnek Ġesu, iva mulej nemmen illi jiena midneb, illi jiena għandi bżonn Salvatur. Grazzi tal-li batt l-ibnek Ġesu biex jisalvani minn l-infern. Nindem mulej minn dak kollu li jiena għamilt bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil tiegħi. Nirringrazzjak tal-maħfra, nistiden lilek u Spiritu Santu biex inti tieħu l-post fil-qalb tiegħi, qaċċat minn ġofija dak kollu li huwa imniġġes u imlini bl-imħabba qaddisa tiegħek. Iva mulejna llum niddikjara
nemmen f'qalbi li inti il-mulej, li inti iben Alla, nisqar fommi li inti il-feddej, li inti s-salvatur, u millum il-lem irrit impoġġik bħala is-sit ta' ħajti. Ejja aħdem fija mulej u għamel bija dak li trid. Issa li inti li għed din it-talba, ovvjament, għandek l-opportunità illi tikseb l-identità ta' bint jew iben il-missier. Nistidinkom ukoll intom li qed tissegwu biex tinaqdu magħna kull nhar ta' erba' u kull nhar ta' sibt mis-7 il qudiem